L-Odwa Tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Ħuti ejun għarfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-Qudiesa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek mal-bsafja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, quddiem il-wegħda ta' Alla, Abram ma qatx itella u jniżżel jekk jemminx jew le, imma ssaħħaħ fil-fidi, fil-waqt li glorifika lil Alla. U żamm bisħieħ li min kien għamillu l-wegħda kien qawwi biżżejjed biex iżomm kelmtu. U kien għalhekk li dan ġie lilu magħdud b'ġustizzja. Iżda l-kelmiet ġie magħdud lilu ma nkitbux bis-salih, imma għad ikun magħdud ukoll lilna li nemmnu f'dak li qajjem mill-imwiet lil Ġesu Sidna, li kien mogħti għall-mewt għal bnubietna u mqajjem għall-ġustifikazzjoni tagħna. Il-kelma tal-mulej. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma wiegħed fl-imoddi b'fom il-profeti għad-disin tiegħu. Ngħidu flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U jsalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Ngħidu flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Jiftakar fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha, bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. Ngħidu flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu, Mgħallem, qed lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu, ħabib, min qiegħdni mħallef fuqkom, jew qabad ninqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies, iftħu għajnejkom u ħarsu wieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U għalilhom parabbola. Wieħed raġelani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu bejn ruħu x'se nagħmel għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżinu.
قال أرى شنعمل، inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżem fihom il-qamħu l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li nnifsi ruħi għandek ħażna kbira ta' ġid għand bosta snin, mela strieħ, kul, ixrob, ixxala. Iżda qallu Alla, iblaħ li int, dan l-istess jitolbuk ruħek lura. U l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik ta' min ikunu? Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Strieħ, kul, ixrob, ixxala. Dan hu l-raġelani tal-parabola fl-Evanġelu llum jgħidillu nnifsu għax jibda jaħseb biex iħott l-imħażen li għandu ħalli jibni imħażen ġodda. L-Evanġelu jgħid illi kellu kotra ta' frott mir-raba u ma kellux fejn qiegħdu dan u għalhekk beda jaħseb kif se jagħmel ħalli jaħżen dan il-ġid kollu tiegħu. Imma kien diġà mela fatta illi meta l-imħażen ikunu lesti u jkun jista' jiekol, jixrob, jistrieħ, jixxala. Imma x'nisa dan ir-raġelani? Nisa li ma kunx hu illi qed jikkontrolla s-snin ta' ħajtu. Nisa li għada ħadd ma rah. Ħaseb illi se jgħix għal ħafna snin, imma fil-fatt lanqas kien se jara l-għada, imma bil-lejl kien se jgħaddi l-ħajja ta' dejjem. U għalhekk Ġesu jgħidlu iblaħ li int dan l-istess jitolbuk ruħek lura. U l-ħwejjeġ li ħejjejt int ta' min ikunu? Messaġġ li qed jagħti Ġesu fil-parabola huwa messaġġ qawwi u importanti ħafna għal ħajja tagħna. Ġesu mhux qed jgħid illi aħna m'għandniex nippjanaw għall-futur, jew li għandna nintelqu u nħallu l-affarijiet jimxu waħedhom. U mhux qed jgħid illi m'għandniex naħsbu għall-għada. Mhux hekk qed jgħid Ġesu u mhux qed jgħid illi l-frott tax-xogħol tagħna m'għandniex naħżnuh sew. Imma li qed jgħid u l-iżball li nagħmlu jekk fi kliemu wieħed jiġma' l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Ir-reba li fuq qed jitkellem Ġesu, il-kilba li wieħed ikollu u jkollu aktar u mhux kuntent bli għandu u dejjem irid aktar, kollox għalih innifsu, qisu se jgħix għal dejjem. U realistiku dal-kliem ta' Ġesu, da żgur li hu. Niltaqgħu ma' wisq eżempji fil-ħajja u faċli li aħna nintrikbu mir-reba li tfisser illi dejjem irridu aktar. Għalhekk Ġesu jgħid, iftħu għajnejkom ħarsu rwieħkom ir-reba għax imqal jekk wieħed ikollu bir-radam ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. Punt li qed jagħmel Ġesu u li rridu noqgħdu ħafna attenti li ma nħallux ir-reba tmexxina. Dak li hemm fl-Evanġelu llum u fil-fatt l-esperjenza ta' ħafna nies li nkwiet fuq il-wirt. Kultant ikun imqar xi ħadd, persuna waħda fil-familja illi dil-persuna toħloq ħafna konflitti propju għax titmexxa mir-reba. Qisu l-ħajja tiddependi mill-ġid li wieħed ikollu. Hemm familji ma jistgħux jgħixu fil-paċi propju minħabba il-wirt. Messaġġ li għatina llum il-mulej huwa biex naħdmu ħalli jkollna dejjem f'qalbna dan l-ispirtu tiegħu. Li aħna naħdmu, nirsistu, nippjanaw għalina l-familja tagħna, naħdmu ħalli l-ġid jitkattar, imma nagħmlu dan b'mod illi nistanew quddiem Alla. Jiġifieri li anki naħsbu fl-oħrajn, u speċjalment dak li huma fil-bżonn.
nkunu lesti li ngħinuhom mill-ġid tagħna u mhux inħallu l-preokkupazzjonijiet tal-ġid itelfulna il-ħajja tagħna. Kultant ġili jiġri dan illi tant wieħed ikun ippreokkupat bli għandu illi ma jistax jgħix fil-paċi. U għalhekk Ġesu jrid li aħna niftakru illi dejjem għandna ngħixu il-ħajja tagħna fil-paċi, fis-serenità, sakemm jittebendi minna naturalment ma nagħmlu ħilitna biex ngħixu hekk. U li dejjem niftakru wkoll illi l-ġid nużawh tajjeb, speċjalment ukoll għalina l-familja tagħna imma anke dawk li huma fil-bżonn. Irridu niftakru li meta l-mulej se jseħħilna l-għandu, maħniex se nġorru magħna dak li għandna, dak inħallu ħaw. Inġorru magħna biss il-ġid li nkunu għamilna ma' ħaddieħor. Ejju nitolbu l-mulej llum ejna biex nużaw tajjeb il-ġid li għandna mod li qatt ma nitilfu, il-ġid li jibqa' dejjem. Resqu issa tal-bet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għatina l-grazzja li dejjem nużaw tajjeb il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu, il-ġid li jibqa' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk ukoll għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fl-Ukrajna, fl-Art Imqazza, għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku u l-isfijiet u nies oħra miġburina s-sinodu, nitolbu biex is-sinodu jkun tassew esperjenza tal-qawwa tal-Ispirtu tagħAlla li jġeddet il-Knisja u li jmexxiha fi triq tas-sewwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għall-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qalmunej mill-dej is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox.
Tejjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' quddusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxered għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn hemm ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sab tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-għolijiet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la taħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf tal-Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament imqazza nimxu l-qudiem fi triq it-tajba. Hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-erf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistaħ u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, sma' talb tagħna, ħlisenna u waqaf magħna, glorja l-Missier, l-Eben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabar sitna Marija u qalilha kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina.
la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet minnek u rrid u sar bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħallisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikku li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmiek mekent fost nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna ħallisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, Sidna Ġesu Kristu jitwilet fil-art ta' Betlem.
Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tijaj jaffrin ladnu bitna, ħarista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla, specialment il-dawk li l-aktar għandhom bżon taħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-fer, meta Sitta Marija u San Giuseppe prezentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-molej miegħek mekent fost in-nisa nberek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet minnek u sar bnidem bħalna. O Ġesu tijaj jaffrin ladnu bitna, ħlisna minn nar tal-infern,
u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet minnek u sar bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubietna, ħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku norfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-intenzjoni tiegħu. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina.
Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda misterjuża. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja kollha tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġne Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija hekk qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallitilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li aħna nqimu il-misteru tal-ġisa u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbir Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.